Quddiem folla numeruża li tat merħba mill-isba lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista fin-Nadur Għawdex, Joseph Muscat stqarr li meta tasal is-sigħa tal-għażla il-poplu m'għandux jagħżel li jaqaf nofs triq, iżda ikompli miex il quddiem. Joseph Muscat stenna l-impenn tal-Gvern li jibqa' ffukat fuq in-nies sabiex jagħtihom dak li ħaqhom, riżultati li 4 snin ilu ivvutaw għalihom biex wara li kibret l-ekonomija il-ġid ikompli jasal għand kulħadd. Kemm nieħu pjaċir meta nqabbel lili nnifsi mal-ewwel ġimgħa li konna fil-Gvern kienu jiġu l-fabbriki jgħidu li ħankeċċi tant, npoġġu bil-qiegħda magħhom biex naraw kif insibu soluzzjoni. U llum sa dil-ġimgħa stess jiġu l-investituri number 1 item on the agenda, Prim Ministru ma nistgħux insibu ħaddiema għal postijiet tax-xogħol. Kemm nieħu pjaċir bi problemi bħal dawk jien. Joseph Muscat tkellem dwar kif wara dawk li ddeskriva bħala 27 sena ta' friża dan il-Gvern irnexxielu jżid il-paga minima. Hawnhekk għamilha ċara li kull ħaddiem fil-pajjiż ħajjieħu żieda oħra minn barra dik tal-għolli tal-ħajja. Spjega kif bil-ftehim li sar il-ġimgħa ħadd ma jista' jibqa' fuq il-paga minima mal-istess kumpanija għal aktar minn sena. U barra minn hekk issa għandna mekkaniżmu li permezz tiegħu kull 4 snin issir reviżjoni tal-paga minima. Turija ċara għal il-Prim Ministru kif ir-roadmap li skatta biha dan il-Gvern 4 snin ilu ma tħallitx fuq l-ixkaffa u qed tħalli r-riżultati. Wara 4 snin, kull persuna li hawn fil-pajjiż ħajkun ħażieda. Ħajkun qed jħallas anqas kontijiet u ħajkun qed jħallas inqas taxxi. Biex issa ninsabu f'sitwazzjoni fejn minn deficit ġibna surplus, minn dejn ġibna l-ġid u mill-qatt ġibna x-xogħol. Riżultati xprunati mill-istabilità u l-kredibilità ta' dan il-Gvern. L-istabilità li tista' ma taqbilx magħna, li taf li aħna nieħdu żbalji, imma qalbna qed fil-post it-tajjeb u mexxejna l-qudiem l-ekonomija. Għamilna l-affarijiet għall-aħjar. U l-kredibilità li jekk ngħidu ħaġa nagħmluha, qegħdna nraħħsu l-kontijiet, raħħasnihom, qegħdna ħandaħlu child care b'xejn, għamilnija, qegħdna ħannaqsu t-taxxi, għamilnija, qegħdna ħanneħħu l-heavy fuel oil, għamilnija. Il-messaġġ tal-Prim Ministru kien ċar. Il-poplu għandu għażla qudiemu, għażla bejn partit b'viżjoni u partit b'żewġ mexxejja li lanqas kapaċi jiftehmu dwar min se jitkellem l-ewwel f'konferenza aħseb wara kif se jmexxu pajjiż. Għażla fuq ix-xogħol u l-ekonomija, fuq il-flus fil-but tal-familji. Joseph Muscat stenna li issa huwa l-mument tal-prova fejn huwa faċli li l-poplu jaljena u jinfiret. Iżda b'dan kollu fl-isfond hemm xi ħaġa importanti aktar mill-politika. L-għaqda tagħna bħala pajjiż, temm jgħid il-Prim Ministru. Minflok nifirdu, minflok naqsmu, minflok naljenaw il-poplu tagħna b'dawn l-affarijiet, dan huwa il-mument li naqdu. Dan huwa l-mument li nħobbu iktar il-xulxin bħala pajjiż. Dan huwa l-mument li naħdmu aktar xulxin bħala pajjiż biex verament Malta tibqa' mexja il-qudiem għal aktar suċċess.